Hekk kif pajjiżna jinsab ftit il-bogħod milli jelħaq il-mira Ewropea li sa sentejn u nofs oħra 10% tal-elettriku ta' pajjiżna ikun iġġenerat minn enerġija li tiġġedded, investituri qed jingħataw opportunità oħra biex bi proċess kompetittiv jingħataw għajnuna biex jiżviluppaw solar farm ta' daqs akbar minn megawatt. Din l-inizjattiva hi kontinwazzjoni ta' skema li tħabbret f'Ottubru tas-sena li għaddiet u li għaliha kien hemm 13-il sottomissjoni bi tlieta minnhom jikkwalifikaw u jiġu allokati 15-il megawatt bejniethom. It-tariffi allokati kienu jvarjaw bejn 12.8 ċenteżmi u 3.3 ċenteżmi għal kull kilowatt hour esportat lejn il-grid tal-Ena Malta. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija l-Ilma u l-Enerġija Manuel Sapjano qal li din id-darba l-investituri jistgħu jiġu allokati sa 35 megawatt li għandhom jgħinu lil Malta tilħaq madwar 200 megawatt f'sistemi fotovoltaiċi. Spjega li bħalma ġara fl-ewwel skema, l-investituri qed jintalbu huma bliema rata lesti li jbigħu l-enerġija li jipproduċu. L-iżviluppatur ħajsottometti prezz, ovvjament u allokazzjoni. L-allokazzjonijiet ħajinqatgħu skont il-prezzijiet l-iktar vantaġġjużi għall-pajjiż u allura għalhekk huwa proċess kompetittiv li jipprova jara illi nilħqu l-miri, nilħqu il-volum ta' renewables stabbilit bl-iktar ħanejdu hekk mod li huwa kompetittiv għall-pajjiż. Is-Sur Sapjano żied jgħid li dawk interessati ma jridux biss jirbħu sejħa l-offerti tal-Aġenzija, iżda jridu wkoll ikunu konformi mar-regolamenti maħruġa mill-Awtorità tal-Ippjanar biex ikun assigurat l-inqas impatt ambjentali possibbli. Din il-policy li hija maħruġa mill-Awtorità għall-Ippjanar tinkludi wkoll il-provisions kollha neċessarji sabiex l-ambjent jiġi rispettat. U allura l-impatt viżiv jew l-impatt ta' żvilupp ta' dawn il-farms dawn is-solar farms jiġi mitigat permezz tal-kundizzjonijiet li hemm f'din il-policy. Il-Ministru għall-Enerġija Joe Mizzi stqar li tul l-aħħar snin dawn l-inizjattivi waslu biex nilħqu ċifra ta' madwar 6% f'dik li enerġija ġenerata minn sorsi rinnovabbli, ċifra li permezz ta' inizjattivi bħal dawn se tkompli tressaqna lejn il-mira ta' 10% li trid tintlaħaq sal-2020. U biex neħu daw it-targets insibu ħafna tipi fej wieħed jista' jagħti għajnuna biex ikonna enerġija rinnovabbli biex sal-2020 naslu għall-ammont. Bħalissa ilħaqna isu 6.5% mill-10% li aħna rridu neħu sal-2020.